Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg iltaqa' għall-ewwel darba b'mod uffiċjali mal-Ambaxxatriċi Taljana għal Malta, Valentina Setta, fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali u Deputat tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia. Mal-Ambaxxatriċi Taljana, Alex Borg iddiskuta ir-relazzjonijiet bilaterali eċċellenti bejn Malta u l-Italja, kif ukoll dwar possibiltajiet biex ikomplu jistaħħu dawn ir-relazzjonijiet, speċjalment foqsma ta' interess komuni bħal kummerċ, l-edukazzjoni u t-turiżmu. Setta għamlet referenza għall-elezzjoni ġenerali fejn Alex Borg stqal li minkejja li din issarfet f'telfa għall-Partit Nazzjonalista xorta waħda huwa riżultat li l-Partit Nazzjonalista jista' jaħdem fuqu u jkompli jibni għall-futur permezz ta' politika qrib in-nies. Mal-Ambaxxatriċi Taljana, Alex Borg fakkar li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna uċuħ ġodda kif ukoll oħrajn b'esperjenza politika.